Id-dimensja, kelma li ġejja mill-Latin u li tfisser bla moħħ. Bħalissa għandna 1% tal-popolazzjoni, ftit iktar minn 1% tal-popolazzjoni li għandha dimensja u Malta. Qed nitkellmu fuq numri ta' 4500 ruħ li għandhom id-dimensja. U għal kull persuna li għandu dimensja dejjem għandek dawk it-3-4 min nies li huma direttament effettwati. Issa dan-numru ħajkompli jiżdied għax aħna qed ngħixu f'soċjetà li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed tikber fl-età. Allura minn 4500 isna ħammorru għal madwar 7000 in the next fl-40 sena li ġejjin. Imma x'inhi eżattament id-dimensja? Dimensja hija numru ta' kondizzjonijiet diversi li jikkulminaw meta jkun hemm rigress fil-funzjonijiet tal-moħħ l-iktar importanti. L-aktar sintomi komuni huma n-nuqqas ta' memorja, n-nuqqas ta' kontroll fuq movimenti komplessi tal-ġisem u fuq funzjonijiet tal-moħħ, kif ukoll in-nuqqas tarfin ta' persuni familjari. Għad-dimensja qatt m'hemmx fejqan, iżda hemm kura preventiva. Il-mexxej laburista Joseph Muscat qal li rapporti ppubblikat minn Alzheimer Europe juri li Malta u l-Latvja huma l-uniċi żewġ pajjiżi mill-Istati membri tal-Unjoni Ewropea li ma jipprovdux għajnuna finanzjarja għal mediċini li jintużaw għal kura mill-pazjenti morda bid-dimensja. Ċifri juru li dawn il-pazjenti f'pajjiżna iħallsu medja ta' 150 euro fix-xahar għal dawn il-mediċini li għalkemm ma jfejqux il-pazjent jgħinuh jgħix ħajja diċenti. Il-kellim ewlenija laburista s-saħħa Mary Louise Colejro Preka qalet li pajjiżna jeħtieġ li jkollu pjan holistiku li jelenka l-prijoritajiet għal dan il-qasam kif dawn se jiġu implementati kif ukoll xogħdot etiċi għandhom jintużaw. Il-kellim ewlieni dwar is-solidarjetà ġenerazzjonali u l-bioetika Anthony Zammit tkellem dwar l-importanza li titqajjem kuxjenza dwar id-dimensja u dwar il-Mental Health Act. Il-liġi dwar is-saħħa mentali li suppost ilha li ħarġet iżda li għadha qed tkun iffinalizzata.